F'dik deskritta bħala rebħa għal pajjiżi bħal Malta, rapport ta' Miriam Dalli ġie approvat b'vot b'saħħtu fil-Parlament Ewropew u bekk pajjiżna se jkun jista' jagħmel użu minn biljuni ta' euro allokati għall-għajnuna brabta ma' l-immigrazzjoni. Fil-fatt pajjiżi li huma fost tal-ewwel li jilqgħu l-immigranti għax huma l-eqreb tal-pajjiżi minn fejn jiġu se jkunu jistgħu jagħmlu użu minn aktar minn 10 biljun euro fondi Ewropej. Fi-stqarrija l-Europarlamentari Laburista Miriam Dalli esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għal fatt li din kienet rebħa kontra il-forzi konservattivi. Dr. Dalli rnexxielha ġib flimkien lil gruppi politiċi u membri tal-Parlament Ewropew li jemmnu fis-solidarjetà u li pajjiżi fuq il-frontiera bħal Malta ma jistgħux jitħallew għarrieħhom. Irnexxilna nelbu forzi konservattivi fil-Parlament Ewropew li ma rridux juru solidarjetà mal-istati li jinsabu fuq il-frontiera imma minflok rridu li dawn il-flus ikunu u jmorru għal pajjiżi terzi. Tajjeb li ngħinu l-pajjiżi terzi imma għandna bżonn li jkollna il-policies li jgħinu lil pajjiżi tal-Unjoni Ewropea biex jindirizzaw is-sitwazzjoni li jiffaċċjaw tal-migrazzjoni irridu jew ma jridux. Din hija l-ixu li llum ivvutajna favurija. Ir-rapport ġie approvat bi 374 vot favur bil-grupp tal-Partit Popolari Ewropew jinqasam fuq dan il-vot. In-negozjati dwar dan ir-rapport waslu biex il-gruppi politiċi kollha jaqblu li l-prinċipju ta' solidarjetà u tqassim ġust ta' responsabilità irid ikun il-bażi legali tal-Fond tal-Ażil, Migrazzjoni u Integrazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.